Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Illejla nġbarna fil-Konkatedral ta' San Ġwan sabiex nipparteċipaw il-kol flimkien fl-Ewkaristija mqazza li ser mexxi għalina Monsinjur Arċisqof Charles Juxek Luna flimkien ma' saċerdoti Salezjani tal-MCAS Chaplain Sitin. Il-quddiesa tal-gradwazzjoni tagħna hija ġest mistħoq ta' Ratt il-Ħajl lil Mulej Ġesu, lill-amministrazzjoni, lill-lecturers u lil ħaddiema kollha tal-MCAS, kif ukoll il-ġenituri tagħna, lil sħabna u lil kull min mod jew ieħor għena matul is-snin sabiex illejla nibdew iċ-ċelebrazzjonijiet tal-kisbiet li għamilna. Fil-waqt li nħeġġiġkom sabiex nieħdu sehem attiv din il-quddiesa permezz tat-talb, tas-smigħ tal-kelma tal-Alla u meta nirċievu l-Ewkaristija mqazza ejjew inżommu spiritu ta' talb u ġabra f'dan il-jum tant għażiż għalina. Ħutijjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Ta' kemm il-darba nqasna mill-inwet u dmirijietna ta' ċittadini onesti u nsara tajbin, ġenerużi u umli, mulej ħniena. Mulej ħniena. Ta' kemm il-darba konna omja u ma rajnikx fil-persuna ta' dawk li laqajtna magħhom, fil-bżonnijiet tagħhom fejn stajna ngħinuhom, u fl-istedina relazzjonijiet sinċira ta' ħbiberija u relazzjonijiet ġenwini. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ta' kemm il-darba nitbiedu minn dak li hu sewwa u xira u npoġġu l-interess jew l-egoizmu tagħna fiċ-ċentru ta' kollox, mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-oli ta' smewiet u paċi frat lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, naduk ġie, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla ben il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek iloli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla aħna nistqarru li kull ma għandna u kull ma aħna huwa nieżel minn għandek li inti l-Missier ta' kulotja. Għallimna niżżuħajr bit-tiba tiegħek bla qies għal-ġid kollu li tatina. U nħobbuk b'qalbna kollha u ruħna kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Apokalissi. Ġib quddiem għajnejk fi xwaqajt u indem. Bidu tal-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Ir-revelazzjoni ta' Ġesu Kristu li tajlu Alla biex jarraf lil qaddej tiegħu b'dak li għandu jiġri ma jdumx. Alla bagħat lill-anġlu tiegħu ifissira lil qaddejja tiegħu Ġwanni, li kien xhud tal-kelma ta' Alla u tax-xhieda mogħtija minn Ġesu Kristu u ta' kull mara b'għajnejh. Ħini dak li jaqra u dawk li jisimgħu il-kliem ta' din il-profezija u jħarsu dak li hemm miktub għax iż-żmien qorob. Ġwanni
lis-7 knejjes li hemm fil-Asja. Grazzi lilhom u slim minn għand dak li hu u li kien u li għad irid jiġi. U min-naħa tas-7 spirti li qegħdin quddiem it-tron tiegħu. Jien smajt lil mulej jgħidli lill-anġlu tal-Knisja li hemm f'Efesu iktiblu hekk. Dan jgħidlek dak li għandu s-7 kwiekeb f'idu il-leminija, dak li jimxi fost is-7 kandelabri tad-deheb. Jien naf l-opri tiegħek u l-kedet li tieħu u s-sabar tiegħek. Naf li int li l-ħżiena ma tiflaħx għalihom u li ġas tħarrixt lil dawk li jriduha ta' apostli bla mawma u sibthom għarrieqa. Naf li stabart u ġarrabt ħafna minħabba f'ismi u għadek ma jgħidx. Imma kontra tiegħek għandi li inti ħallejt dik l-imħabba li kontu rejt fil-bidu. Mela issa ġib quddiem għajnejk fiex waqajt, indem u erġa' aqbad l-opri tiegħek tal-bidu. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Lir-rebbieħ nagħtih jiekol mis-siġra tal-ħajja. Lir-rebbieħ nagħtih jiekol mis-siġra tal-ħajja. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jqafx fi triq il-ħatin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żeblieħa, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Flimkien li r-rebbieħ nagħtih jiekol mis-siġra tal-ħajja. U bħal siġra mħawla ħdejn nixxija tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Flimkien li r-rebbieħ nagħtih jiekol mis-siġra tal-ħajja. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk. Iżda huwa bħal tibna li jittajjar fir-riħ, għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Flimkien li r-rebbieħ nagħtih jiekol mis-siġra tal-ħajja. Jiena id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa.
Waqt li Ġesu kien riesaq lejn Ġeriko, kien hemm wieħed għama bil-qiegħda mal-ġenb ta' triq jittallab il-karità. Dan sema l-kotra tan-nies għaddejja u beda jistaqsa x'ġara. U qalulu li kien għaddej Ġesu ta' Nażaret. U qabad jgħajjat u jgħid: Ġesu bin David, ikollok ħnina minni. Dawk li kienu mixjin quddiem bdew iċanfruh u jsiktuh, imma hu aktar is-sokta jgħajjat: bin David, ikollok ħnina minni. U Ġesu waqaf u ordna li jresquhu quddiemu. Meta resaq, staqsih: xi tridni nagħmillek? Li nara mulej, u jiġbu dak. U Ġesu qallu: ara iva, il-fidi tiegħek salvatek. U minnu fih beda jara u baqa' miexi warajh jagħti glorja lill-Alla. U l-poplu kollu li ra dan beda jfaħħar lill-Alla. Il-kelma tal-mulej. Tifħi Kristu. L-għunet nishtiq nirringrazzjakom ħafna tal-preżenza tagħkom illum. Ta' dan il-ġest li bih intom tixtiequ tgħidu grazzi u aħna wkoll nifirħu magħkom u għalikom. Intom u taslu f'dan il-mument daqshekk importanti li fih taraw l-istudji tagħkom jintemmu b'suċċess u jibda f'ħajjitkom kapitlu ieħor. Il-kelma li smajna llum hija kelma li tagħmlilna kuraġġ. Ġesu jiltaqa' ma' raġel li jirrealizza li għandu bżonn l-għajnuna. Lajta imqanqla tal-għama ta' Ġeriko tfakkarni f'talba għażiża tal-Qaddis Malti San George Preka. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Hija talba sempliċi, imma talba profonda. Ħafna drabi il-ħajja bid-distrazzjonijiet tagħha tpoġġilna qamat kappestru u forsi naraw sal-ponta ta' mneħirna biex ngħidu hekk, ħankomplu l-idjoma Maltija, u nitilfu l-perspettiva tas-sinifikat profond ta' ħajjitna, tad-destin sabiħ li għalih imsejħin u ta' dak li huwa importanti tassew fil-ħajja tagħna. U dan kollu għandu ħabib, dan l-erf għandu ħabib. U għal-mulej, ħafna karikaturi ta' Alla jippreżentawna bħala għadu tal-ferħ tagħna. Isu kompetitur li bl-ordnijiet tiegħu bil-kmandamenti li vvinta kif inħobbu ngħidu aħna f'xi mument ta' frustrazzjoni, jikkomplikalna l-ħajja wisq, itellifna l-gost tal-ħajja u tal-pjaċir li ngħixu. Imma minn ħalqek u jħobbok, jixtieqlek l-aqwa ġid, jixtieq il-ferħ tas-sew tiegħek. Huwa b'umiltà kbira li intom ġejtu hawnhekk b'għażla, nifhem li mhux kulħadd seta' jiġi, mhux kulħadd trid jiġi, intom ġejtu. U ġejtu għax ridtu. U l-preżenza tagħkom mingħajr ħafna kliem tirrikonoxxi dan il-bżonn profond li għandna. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Il-mulej
mhux se jneħħilek il-libertà tiegħek, imma jirrispetta. Jagħmilha libertà tas-sew libera. Ir-responsabilità tiegħek issir triq li fiha inti tgħix u taħdem għalik innifsek u għal ġid komuni. Għaliex jista' jkun li aħna ingawdu bid-dawl tal-ġisem li huwa don kbir. Imma forsi għandna bżonn ukoll li l-mulej jiftħilna l-għajnejn ta' qalbna biex naraw fil-proxmu tagħna iġbija tal-mulej li jgħid kull ma għamilt ma li żar fost dan ħuti għamiltu miegħi. Xi tridni nagħmillek, jistaqsi Ġesu lil dan l-ama ta' Ġeriko. Li nara mulej. U x'hemm bżonn li jara? L-ama ta' Ġeriko kellu bżonn tal-perċezzjoni sħiħa u viżiva. Imma aħna jista' jkun għandna bżonn il-viżjoni ta' dak li hu essenzjali fil-ħajja, ta' dak li jgħod, ta' dak li huwa l-iżjed prezzjuż. U nitolbuh b'umiltà kollha biex ikollu ħnina minna u din il-grazzja lajjenna. Ara iva, il-fidi tiegħek salvatek. L-ama ta' Ġeriko minnu fih beda jara u baqa' mixi warah jagħti glorja lill-Alla. Jiena dan nawguralkom li intom u tkomplu fil-mixja tagħkom, tkomplu il-mixja tagħkom wara Ġesu. U tagħtu glorja lill-Alla bil-professjonalità tagħkom, bl-entużjażmu tal-ħajja żagħżugħa tagħkom, bl-impenn tagħkom favur il-ġid komuni. Il-mulej jibirek l-isforzi tagħkom, l-imħabbiet, il-ħolm tagħkom, il-proġetti tagħkom, jagħtikom qawwa u ġenerosità, ħajja twila u saħħa. Ibżgħu għalija ħajjitkom, għamluha sabiħa, ħalli ngawdukom u tgawduna. U għamlu wkoll li fil-relazzjonijiet umani ikun hemm dejjem fostkom u fil-qalb tagħkom il-lealtà, l-integrità, ir-rispett u l-imħabba. Ejjew risqu t-talb tagħna quddiem il-mulej u nitolbuh jagħtina dak kollu li għandna bżonn fil-waqt li nirringrazzjawh ta' dak kollu li jagħmel magħna. Nitolbuk mulej għal-qdussija tiegħu il-Papa Franġisku. Għatih il-grazzja tiegħek sabiex ikompli jmexxi l-Knisja fit-triq tal-Evanġelju mqaddes. Nitolbuk. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal din il-minġema li llum qed tifraħ bil-kisbiet tagħha u trodlok ħajr tal-ġid kollu li għamilt magħna. Ejna nkunu issa melħ tal-art u dawl li jiddi fil-għoli ma' dawk kollha li ser niltaqgħu magħhom fid-dinja tax-xogħol u fis-setturi kollha tas-soċjetà. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nirringrazzjawk mulej għal kotra ta' grazzi li stawab fuq l-Emcast, fuq l-amministrazzjoni, il-ħaddiema, il-lecturers u l-istudenti tagħha. Enna sabiex it-talim li jingħata u l-formazzjoni tal-karattru fis-sistema tal-edukazzjoni vokazzjonali
ikunu ispirati minn prinċipji mfassla fuq il-valuri nsara. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. For those who have already departed to meet the risen Lord, especially our family members and friends, may they enjoy Lord's heavenly peace, and may we be comforted by the help of our mother and our patrons, Saint John Bosco and blessed Carlo Acutis. Lord, hear us. Lord, graciously hear us. And finally, we pray the Lord for the spiritual needs of our local church, especially to give strength, wisdom, and holiness to our bishop, the auxiliary bishop, priests, religious, and the Christian faithful, that we may all remain authentic seekers of God, one in our journey to understand our mission, our calling, and live accordingly. Lord, hear us. Lord, graciously hear us. Nitolbuk mulej il-qatt tal-btana. U tatina dak kollu li għanna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem, għax aħna tassew għanna bżonnok bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' lej is-sagrifiċċju li se nofrulek biex infaħruk u niżżuk ħajr għall-grazzi li tajtna. Għamel li kull ma tajtna bla ma jistħoqilna nindew biha l-glorja ta' ismek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qattis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna. Inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inrodulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn
fik innifsek. Imma l-inna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu sidna. Għalek nisiħbu tajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħru kuntennulek. Addis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tijek, Osanna fl-oli ta' smewit. Jimbirek minn ġej fi sem il-mulej, Osanna fl-oli ta' smewit. Addis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull dosija. Addis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek, biex jisiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, rat il-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-isqof Joseph li qed jgħinni, mal-isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Ġwan Bosco, mal-Beatu Carlo Acutis u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex nkunu ħilsa dejjem mitnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dinubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-aqda li jintrid fiha, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infeja.
Mulej Ġesu li għadna kemm irċivejna l-ikel qaddis ta' ġismek u demmek taħt iġbija tal-ħobs u l-imbit. Nitolbuk sabiex dawn ikunu għalina għajn ta' barka u sinjal tal-għaqda bejnietna u miegħek. Il-lecturers u l-ħaddiema tal-MCAST jirringrazzjawk tal-li bħal San Juan Bosco tagħtihom l-opportunità li edukaw lil tant żgħażagħ u adulti fil-qasam tal-edukazzjoni u t-taħriġ vokazzjonali. Aħna, studenti gradwati, nitolbuk sabiex bħal Beatu Carlo Acutis nitħeġġu bl-imħabba straordinarja li dan iż-żagħżugħ kellu lejk fl-Ewkaristija sabiex qatt ma nifqu nkunu xhieda tiegħek fit-toroq li minnhom sejjer tad-dina fil-ħajja. Nitolbuk ukoll sabiex bħalma Marija ommok ġarritek fi ħdana sakemm welditek fostna u għalina, aħna inwasslu lilek lill-oħrajn permezz ta' kliemna u emilna. Amen. Nitolbu. O Allu offrenilek bratta ħajri s-sagrifiċċju tas salvazzjoni tagħna li kien għalina għajn ta' ferħ u li int għamiltulna ikel spiritwali biex jimla li ruħ tagħna bil-qawwa. Għamil li aħna nitwettqu dawn id-doni tal-ferħ u l-qawwa li tajtna biex inservuk dejjem iżjed minn qalbna u jkun jistoqilna ġid ieħor minn għandek bi Kristu Sidna. L-ewwel nett, Monsignor, irrid nirringrazzjak sija tal-preżenza tiegħek, sija tal-ħsieb f'din il-ġurnata li tant ikkratwaw u irridu nirringrazzjaw lill-Alla tal-korratwazzjoni ta' dan il-korp studentess kollu, tal-missjoni li minn l-MCAST taqdi fid-dinja, missjoni li hija siwja, nispera u tajba. Jien nixtieq f'dan il-jum ta' ferħ nfakkar lill-gradwati li mhux bil-ħila tagħhom biss saru gradwati, ma bil-ħila tal-mulej li tagħna l-kapaċità li nagħlmu aħna li huma jitalmu u jiftakru li l-esami kemm jeċċitawkom l-esamijiet. Jien niftakar meta kont student jien eċċimitament kbir fl-esamijiet kien jkolli. L-esami mux li kelkom, l-esami li ħajkolkom issa kull jum, kull ġurnata li taħxu tridu tisuwa esami tal-ħajja, tridu tkunu tafu, tapprezzaw u titolbu, tridu tkunu bħal taklama ta' ċeriko li tajdulu mulej ħanara, għax aħna l-vizjoni tagħna hija mnebbjata u qasira ħafna. Ek ma jkollniex il-bambin li jurina fit-tul, maħna xejn. Għalek waqt li nifirħu għal-gradwazzjoni tagħna nirringrazzjaw lill-Alla u nsommu dejjem f'moħħna dan li kuljum nkunu preparati nilqgħu l-isfidi tal-ħajja u nagħtu r-risposta li jmiss. Kunu għafu li l-ikbar l-isjed ħaġa importanti fil-ħajja hija l-verità. Sakemm intkom issommu mal-verità u tkunu pronti li tagħtu xhieda tal-verità ma tistgħu tibsew minn xejn. Importanti ħafna li jintkom bħala gradwati tagħtu s-servizz tagħkom
l-komunità. Il-komunità għalhekk għalmitkom biex tagħtuha servizz siwja li jiena ċert li ħatatuha. Monsignor Anna Rikal sajra lik li huwa ktib tal-Mattija Preti li fost affarijiet oħra jixed għal-missjoni tal-imkast li mhux kollox huwa l-ktib, il-ktib mingħajr l-idejn mhux xejn. L-idejn huma importanti tas il-ktib. Jien naħseb dak kull m'għandi xi ngħid. Ringrazzjakom. If I may say a word, Your Excellency, thank you, Professor Refalo, as well. Thank you, the Principal, and all of you for being here today, and Your Excellency for presiding this Eucharist. What we do at MCAST does not go down to just one person. It's a lot of us, a community together. But those who appear here and sometimes are identified as the chaplaincy, well, part, because there are others who are not here as well, lay people and also religious, part of the team is made up of Father Richard, who was chaplain last year, and this year the provincial has reappointed me and given him some other work with the refugees in Osanna Pia. And I wish to thank him for the service he has provided, and the college has given us also a nice memento to take with us as well. So thank you, Father Richard, and thank you also to Father Aurelio here and Sister Maria. We have an international team. Father Aurelio is from Lasciar, so he's okay. But Sister Maria comes from Spain. And then we have Brother Lokesh, who comes from Tamil Nadu, and as of this week, we just landed in Malta, we have Brother Arthur, who comes from Zimbabwe as well. It reflects the international campus that we are working in, with so many international students who are also sometimes part of our faith community, but certainly, if not necessarily being Catholic, they are all good people who are trying to do their best in life, and we help them with spiritually to move on in their life and find the space of God. So I wish to say, on the behalf of the college, who have provided us with these beautiful books, a big thank you and a welcome to all of you here. And if I may add, just a word of thanks also to so many among the staff and also among the students and parents of this college who help in spreading the Christian message. It comes from the highest echelons of our college, from the principal, and even the receptionists as we go into the college, and even those who look after the environments in which we live. They all contribute, as we all can contribute, to that mission, which is proper to us religious, but also to all our lay people, as Mr. Saliba reminded us this morning in his Facebook post, that mission of spreading the word of God, of evangelizing through our word and our presence and example. Thank you, Mr. Saliba, for all the work you put into this Eucharist today and all the work you put into the college. I've had another occasion where I thanked you profoundly for your great example to me personally, but also to others. And with those words, I finish my long speech. Sorry about it. Thank you very much. Il-mulej ma'kom.
Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U awguri mill-ġdid lil kulħadd. Congratulations.